Meta l-korruzzjoni tiġi stil ta' ħajja, is-saltna ta' dritt tkun serjament ippreġudikata. Din hija waħda mill-konklużjonijiet illi toħroġ mir-rapport annwali tal-Ombudsman Anthony Mifsud, rapport li qed iħarsen is-sena 2019 u li ddeskrivija bħala sena ta' taqlib illi ġabet magħha tibdil kbir fis-soċjetà ċivili, fl-amministrazzjoni pubblika u fil-gvern. Dawn it-tibdiliet ħallew impatt kbir fuq pajjiżna, tibdil illi juri li hemm bżonn jitnaqqas l-abbuż tal-poter. L-Ombudsman attakka l-arroganza li ġejja minn kultura ta' impunità f'pajjiżna u li titgawda minn dawk li għandhom rabtiet b'saħħithom mal-gvern. Anthony Mifsud qal li s-sena li għaddiet kienet is-sena fejn is-soċjetà ċivili saret iktar voċifera u proattiva, riżultat tal-avvenimenti drammatiċi li esponew il-korruzzjoni li teżisti bejn negozjanti b'saħħithom u l-amministrazzjoni pubblika. Preferenza ċara għal rabtiet li ħarġu fl-aħħar xhur bejn l-imprenditur Jorgen Fenech, sieħbu Melvin Thoma u personaġġi fil-qalba ta' Kastilja. L-Ombudsman wara tħassib tiegħu dwar il-fraġilità tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna li aktar jgħaddi żmien aktar qed juru qed ibatu biex jassiguraw trasparenza u kontabilità tal-amministrazzjoni pubblika. Fil-fatt l-awtoritajiet u l-istituzzjonijiet li suppost qegħdin hemm biex iħarsu s-saltna tad-dritt instab li qed jonqsu milli jagħmlu dan. Mifsud qal li l-aktar inkwetanti huwa l-fatt li wara investigazzjonijiet u rapporti li saru minn istituzzjonijiet internazzjonali ħarġu dettalji tal-konnessjonijiet intrinsiġi bejn negozjanti kbar u l-amministrazzjoni pubblika fl-ogħla livell tagħha li llum huwa magħruf li kienu l-isfond wara qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fir-rapport tiegħu l-Ombudsman żied jgħid li liġijiet pożittivi li jsaħħu s-saltna tad-dritt bħal Whistleblower Act ġew kompletament neutralizzati b'kultura arroganti u ossessiva ta' impunità li jgawdu minnha nies li għandhom saħħa finanzjarji sostanzjali biex jinfluwenzaw id-deċiżjonijiet tal-amministrazzjoni pubblika. L-Ombudsman jinsisti li hemm kunsens ġenerali li kellhom jittieħdu miżuri urġenti biex jitwaqqaf dan l-aġir bi Prim Ministru ġdid li wieħed li suppost se jagħmel il-bidliet meħtieġa filwaqt li jitkellem dwar kontinwità.